hija ġurnata għalina importanti u nisperaw li ngawduha. Jiena, Vella, sollement naħlef li naqdi fedelment il-karika ta' President ta' Malta u l-iskont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva, nħares u niddefendi l-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk Alla jgħinni. Nirrappreżentaw il-poplu Malti bl-akbar dinjità, id-dinjità li jxraqlu. Biex jirnexxinna da kollu, nitlob lejna Alla u ta' kull wieħed u waħda minnkom. Viva Malta Repubblika! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.